Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'Santa Venera qal li beda l-proċess wara laqgħa tal-Kabinett biex tkompli ssir ġustizzja ma' diversi ħaddiema fosthom ta' dry docks u shipbuilding. L-istess se jkun qed jagħmel il-Gvern mal-ħaddiema tal-Verdala li anke jekk mal-privat qal li sofrew inġustizzja meta ma tħallsux tax-xogħol li jagħmlu waqt il-perjodu tan-notice. U saħaq li kien il-Gvern preżenti wkoll li ħallas lill-Pulizija ta' mijiet u eluf ta' sigħat li kienu ħadmu u li qatt ma tħallsu tagħhom. Dr. Abela qal li filwaqt li l-Gvern jipprova jsib soluzzjonijiet għall-inġustizzji bħal dawn, Gvern Nazzjonalista kien ħoloqhom u qar minn hekk li l-Pulizija kien qalilhom li mhux se jitħallsu għas-sigħat li ħadmu għax it-talba tagħhom kienet preskritta. Dr. Abela qal ukoll il-Gvern għamel ġustizzja man nies li batew minħabba mart ikkawżat mill-asbestos. Dwar il-kirjiet fakkar li Gvern Laburista intervjena wkoll fuq il-kirjiet ta' qabel l-1995 meta kien ċar li numru ta' inkwilini kienu se jispiċċaw barra mingħajr saqaf fuq rashom. Dr. Abela qal id-deċiżjoni ma kienx faċli għax kellek l-inkwilin minnaħa u s-sidien mill-oħra li rridu qlih ġust tal-proprjetà tagħhom. Fakkar li l-Gvern qed iħallas id-differenza biex minflok 200 euro fis-sena l-kirjiet xi minn daqqiet qed jitilgħu għal 10,000 euro u għalhekk qal li riforma għamlet ġustizzja mingħajr ma taqlet lill-inkwilin. Huwa kompla jgħid li l-Gvern trattaw ukoll l-importanza li jkunu reġistrati kirjiet ta' wara l-1995 filwaqt li saħħaħ is-sussidju tal-kera. Fakkar ukoll li l-Gvern rażżan in-numru ta' nies li jistgħu jgħixu f'appartament mikri. Tkellem ukoll dwar l-edukazzjoni u kif inħolqu 46 kors ġdid bi stipendji marbuta magħhom li se jitrattaw suġġetti li joħolqu opportunitajiet ġodda fil-qasam tax-xogħol. Qal li anke l-istipendju żdied f'korsijiet partikolari. Dwar Chris Fern, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li huwa kellu jibqa' jkollu fiduċja sieħa fih għax huwa bniedem integru u l-kompetenzi tiegħu fil-qasam tas-saħħa huma rikonoxxuti internazzjonalment.